Merħba, Sinjuri, il-programm huwa Ras Imbras. Pratikament f'dawn il-ġranet qegħdin niltaqgħu mal-kandidati kważi kollha, nistgħu ngħidu mal-kandidati indipendenti u tal-partiti hekk imsejħa żgħar, iva, kollha kemm huma. 13 il-kandidat indipendenti pereżempju li se jkunu qegħdin jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fit-8 ta' Ġunju li ġej, illum miegħi Stephen Florian, kandidat indipendenti. Grazzi tal-ġej tal-programm. Grazzi lilek. It-tieni elezzjoni tal-Parlament Ewropew li qed tikkontesta. Għaliex erġajt tikkontesta? Ifhimni, domt ħafna ntellaw nisel din id-darba, però wasal mument li qed għandi nkun responsabbli wkoll, speċjalment fl-ambitu dak kollu li qed jiġri fl-Ewropa bħalissa. Mela, dak li qed jiġri fl-Ewropa bħalissa x'inhu? Numru wieħed il-gwerra. Il-gwerra next door. Dik fuq moħħok biex tikkontesta? Dik inkwetanti. Għaliex? Għax minna il-paċi mhux se jkollna qamħ. Minna il-paċi mhux se jkollna well-being fis-sens li jisma' u mhux qed tarawha diġà l-inflation fin inflation vera, inflation kreata minħabba li nies ċertu nies intermedjarji jħolqu skarsezzi fil-prodotti, jkun hemm spekulazzjoni, inċertezzi f'termini ta' ħajja ta' kuljum minħabba oġġetti militari li hawn idawruna. Inċertezzi wkoll minħabba nuqqas ta' definizzjoni ta' dik li verament in-neutralità. Mela semmejt li tliet affarijiet, ejja nibdew biċċa. Mela, l-Unjoni Ewropea, jekk inti tkun fil-membru parlamentari Ewropew, x'ġiela tagħmel fuq tal-inflazzjoni? Fuq l-inflazzjoni tiġi t-tieni, l-ewwel tittieqaf dik il-gwerra. Ħantik eżempju iktar imbiet. Il-gwerra tal-Jugoslavja. Konna żgħira, eżatt, fin-1992. Dikha illum ċaraw tonda li bdiet minħabba li daħal l-euro u keċċa d-dollar. Ġifieri dawn huma affarijiet fini li ma jingħadux. X'sabet l-Amerika pajjiż dajjef biżżejjed li kellu storja ta' konflitti u xellitu bit-tama li nxteret in-nar ġewwa l-qbija tal-Ewropa. Hemm kwistjonijiet etniċi fil-Jugoslavja wkoll li kienu għalhom ġejjin anke minn qabel it-tieni gwerra. Etniċi tomlok fuq platt il-problemi huma x'inhuma. Etniċi mhumiex, eżoteriċi jgħidulhom li trid. Hemm kienu, mela jiena nsib dak li huwa l-aktar dajjef. U nħolloq it-trabel, il-bija nħalli n-nar jaqbad. U minħolqu l-inkwiet inti tal-Ukrajna u Russja tajt skont inti? Tal-Jugoslavja kien żmien klien. Le, tal-Ukrajna issa. Issa min hemm fil-gvern l-Amerika, min hemm fil-gvern. Tifhimha, ġifieri din hija tattika tad-Democrats, in more ways than one. Naraw qabel Però mhux Putin attakka l-Ukrajna. Ekku, bravu. Putin attakka l-Ukranja u jiena opponejta dik. Qabel ma attakka l-Ukranja għamel ma nafx kemm il-sija lecture jedinna x'ħajamel u għaliex ħajamel. U mbagħad indunajna li dak kellu pretense li se jinvadi l-Ukranja fi 3 ijiem. Qed tarawhom kemm huma 3 ijiem. It-teknoloġija labet ħafna nies li il-fatt li drone ikisser tank ta' $4 miljun u mhix ċajta. Dak li qed jagħmlu l-Ukrenja jew li kienu qed jagħmlu l-Ukrenja sa ftit ilu. Imma l-Amerikani fejn jitlu allura, Putin attakka l-Ukrajna. Kien hemm it-tifel ta' Biden ġo l-Ukrajna fuq ix-xejl gas u ħafna privileġġji oħrajn. Kien hemm Victoria Newland qabel li kienet tibgħatu l kulħadd jixxejjer My Way or the Highway għax hekk kienet mibgħuta tagħmel ġifieri di u kien hemm id-destabilizzazzjoni u kien hemm l-irresponsabilità Ukrena li 23 sena indipendenza u kull mamlu daw fallow. Mbagħad rajna il-processes tagħhom fil-Parlament, ħlif ġlied fil-Parlament. Mela x'għandha tagħmel l-Unjoni Ewropea fil-każ tal-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna? Jiena naħseb number one għandha tirrevedi s-sitwazzjoni tagħha stess għax mhux inbilli hemm in-NATO dan the proof of the pudding is in the eating. U ħanajt għaliex. Ir-Russu bħala tali fuq il-battlefield qatt m'għandux jitlef. Laqqas jikieqa nofs soldat. Tagħti kmini dak se jerġa' jqum joħloqlok l-inkwiet. Il-ġlied u anki s-sanzjonijiet bla ma nafu saħħuh lil Putin, mhux dajfuh. Żewġ mistoqsijiet tal-aħħar risposti ta' malajr. L-Ukrajna għandha tkun membru tal-Unjoni Ewropea jew le? La jirranġaw l-affarijiet iva, però naħseb jiena urġenti li tintlaħaq forma ta' paċi, li jintlaħaq kompromess li jkun hemm assurances li mhux se jerġa' jaqbad in-nar u mbagħad nimxu minn hemm. U anka ma' Russja naħseb jien għandha niddiljaw x'qed nisbaljaw. Minkejja ġifieri l-marda tan-nuqqas tad-demokrazija, imma kif jgħidu democracy has its flaws. Stephen Florian, kandidat indipendenti, grazzi tal ġejt il-programm Ras Imbras. Grazzi lilkom. Ras Imbras ma' Mattias Portelli, kandidat tal-partit Volt. Mattias, Volt, min intom?
Mela aħna vot aħna pan-Ewropej partit, din 31 stati, 27 minnhom fl-Ewropa, qed noħorġu fuq 15 stat bħalissa, bl-istess manifest, rafli bħala ideoloġija u valuri nemmnu fil-progressivism, pragmatismu, proattività, kif ukoll fil-federalizmu, fil-fatt ukoll bħala policies li għandna aħna nifokaw ħafna fuq smart state policy tal-modernization tal-infrastruttura, social equality ovvjament u drittijiet tas-soċjetà u aktar progressiva. Nifokaw ukoll fuq active citizenship, fuq stabilità globalment, nirriferaw mbagħad fuq l-ekoloġija, eżempju, kif ukoll biex nirriformaw l-Unjoni Ewropea. X'Unjoni Ewropea tridu? Qed tajli isma' aħna partit ninsabu f'dawn l-istati membri kollha. Istess manifestu valuri. Fi 15 stat qegħdin tikkontestaw l-elezzjoni. Tridu Ewropa iktar integrata? Ovvjament, aħna rridu Ewropa aktar integrata, aktar demokratika l-ewwel nett biex nissaħħu l-infrastruttura tagħha fl-att demokratiku kif ukoll naħdmu aktar sikurtà, Unjoni Ewropea aktar tkun waħda soċjali, waħda aktar fl-opportunitajiet egwali, Ewropa tkun aktar proattiva kif ukoll waħda għandha aktar kumpassjoni lejn il-ħajja umana. Però tifhmu wkoll li hemm votanti madwar l-Ewropa li aktar integrazzjoni ma jridux. Daw it-tip ta' votanti waslu pereżempju biex l-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Imma ukoll dak il-Renju Unit jinnota l-problemi x'induna meta telqu barra mill-Unjoni Ewropea. Ukoll tal-Brexit mhux kulħadd actually mar jivvota fil-verità, u bat issa jridu jġortlu l-Unjoni Ewropea. Hemm level ta' distakk ukoll. Fuq ix qed tibbażaw il-messaġġ tagħkom? F'Malta mod partikolari għax l-aħħar mill-aħħar inti mingħand il-votanti Maltin trid. Ovvjament. Ovvjament ukoll aħna għandna bżonn niftakru ma' ir-realtà li nirrepreżentaw aħna ċittadini kollha tal-Ewropa, mhux il-Maltin jew l-Awċin. Jekk tkun elett membru parlamentari Ewropew. Ovvjament għax bħala MP tirrappreżentaw kulħadd. Imma għall-messaġġ għall-poplu Malti, jekk inkom iddejjaqtu minn politika tradizzjonali mhux qed nimxu nowhere u tridu viżjoni għal Malta kif ukoll l-Ewropa, waħda fejn Malta għandha vuċi imsaħħa u qed naħdmu ma' stati l-oħrajn tal-Ewropa flimkien, mhux qed niġġieldu kontra xulxin, min jikkompeti kontra xulxin jew we try to undermine each other. Ikkonsidraw volt, aħna rridu naħdmu mal-Ewropa, aħna rridu kol nagħmlu Malta tkun fiċ-ċentru tal-Ewropa, il-vuċi tagħha msaħħa iktar, u aħna nipparteċipaw mal-Ewropa, mhux ikun il-mentalità isa Malta kontra il-EU. Kif tista' tkun fiċ-ċentru tal-Ewropa Malta? X'tistgħu tagħmlu biex Malta tkun verament fil-qalba ta' fejn tieħdu d-deċiżjonijiet? Mhux diġà qiegħda hekk suppost. Malta kellha l-Presidenza, sitt membri parlamentari Ewropej li ħadmu kemm felħu. Ovvjament, imma mbagħad il-problema għandna l-mentalità li xi kultant indeċidu ma nkunu Ewropej, xi kultant ma nkunux Ewropej fil-mentalità tagħna. Fejn ma nkunux Ewropej, pereżempju? Eżempju ġiet ma' ħafna daw id-dibattiti, li aħna nibżgħu nimorru bil-forsi il-Parlament għal 6 seats, bil-forsi għandhom nirrepreżentaw il-vuċi Malta kontra l-Ewropa. Mentri mhux hekk suppost aħna din somorru il-Parlament aħna biex insaħħu il-vuċi tal-Maltin ma' il-vuċi kollettiva ma' ċittadini Ewropej. Issa aħna wkoll għandna bżonn nifokaw li ma' daw is-6 seats volt aħna nimjaw għal 6 seats, 10 seats oħra wkoll madwar l-Ewropa. U diġà nafu eżempju l-MEPs tagħna tal-Volt, Damien, u kien eżempju actually foka fuq Malta wkoll fil-policy. Kemm kellu l-Volt membri parlamentari Ewropej s'issa? Aħna għandna 2 bħalissa. Wieħed fil-ħodor, wieħed fil-liberali. Damien ġifieri jirrappreżentaw lil-Volt imma fi gruppi politiċi differenti. Fortunatament it-tieni MEP tagħna qalbet minn tal-D66 ġaġek, mbagħad daħlet ma' Volt xi sena ilu. Imma l-fundatur tagħna Damien Ġermaniż actually hu kien eżempju foka fuq l-immigrazzjoni biex actually nimxu aħna mbagħad eżempju għal burden sharing u peress aħna naqsmu l-frontiera tagħna jmissna kol naqsmu aħna kif nirrelataw ma' l-problemi tagħha wkoll. Imma wkoll eżempju hu kien biddel l-Uffiċċju tal-Migration Asylum Office u għamilha aġenzija eżempju dak Volt kienet. Ġifier aħna dejjem għandna din relazzjoni li nkunu ċerti eżempju Volt jirrappreżentaw jiftakru fil-vuċijiet tal-periferija tal-Malti. L-appell tiegħek 50 sekondi letteralment il-votant Malti. Tridu bidla, votaw Volt. Jekk tridu il-reħin kun iktar imsaħħa, Ewropa aktar demokratika, nimxu aktar ekwaljanza u aktar proattività għal-futur, b'viżjoni, konsidraw Volt. Mattias Portelli, kandidat tal-Partit Volt, grazzi tal-li kan miegħi programm Rasim Bras. Rasim Bras, nfakkarkom t-tnejn tal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.